Il-Gvern ippreżenta applikazzjoni biex razzetta ton temporanju f'San Pawl il-Baħar jinqaleb f'wieħed permanenti. Is-sit tar-razzetta ton li hu wkoll klassifikat bħala żona marittima protetta jisab kważi 5 km mill-ponta tal-Qawra f'San Pawl il-Baħar u 4 km u nofs mill-Irdum tal-Madonna fil-Mellieħa. Applikazzjoni preċedenti kienet tara li dan is-sit jiġi propost li jitbiet aktar lejn it-Tramuntana biex bekk jitwaqqaf ftit inqas minn 5 km il-bogħod mill-bajja ta' Ħondoq ir-Rummin fil-Qala, propju viċin Ras il-Qala. Fil-fatt il-Kunsill Lokali tal-Qala kien tenna riservi tiegħu għal din l-applikazzjoni hekk kif rapport tekniku mħejjem il-professur Alan Dejdun kien intqal kif dan ir-razzett ton kien se jwassal biex skartu żejt mill-istess razzett seta' jasal fil-Kosta Awċija fi ftit ħin. Minkejja dan l-era kienet ikkonkludiet li l-applikazzjoni proposta kien se jkollha biss impatt minimu. Madankollu wara l-oġġezzjoni mill-Kunsill Lokali tal-Qala, l-applikazzjoni għal dan ir-razzett ton twaqqat. B'reazzjoni għal dan is-Sindku Laburista tal-Qala Paul Buttigieg esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal din id-deċiżjoni importanti. Ma News tenna li kieku din l-applikazzjoni ma tneħħiġ kienet se tkun ta' detriment għal dawk kollha li jgawdu l-bajjiet tal-Qala, partikolarment dik ta' Ħondoq ir-Rummin. Bi pjaċir nilqgħu din id-deċiżjoni għax ifisser ħafna għalina l-poplu tal-Qala u kull min jiffrekwenta l-bajja ta' Ħondoq ir-Rummin. Dan kien se jkun ta' detriment qawwi ħafna għall-outflow li joħroġ mill-fish farm, il-żjut u affarijiet bħal dawn. Biss kien ħajoħroġ ċertu ammont li kien se jkun ta' teddida li kien se jerħaq il-bajja ta' Ħondoq ir-Rummin fi żmien 17-il siegħa. Dan skont l-istudju li għamlilna Profs Alan Dejdun.